F'ambjent mill-aktar emozjonali u profond il-Papa Benedittu XVI temm il-pontifikat tiegħu. Pontifikat ta' 8 snin li kif sqaruha fl-aħħar udjenza pubblika li kellu nhar l-Erbgħa ma kienx wieħed faċli. Hekk kif ħalla l-Vatikan permezz ta' helikopter, Papa Benedittu XVI saħaq li millum il-qudiem huwa sar pellegrin sempliċi li jrid jibqa' jħaddan il-fidi Kattolika sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Benedittu XVI ħalla l-Vatikanu se jgħaddi xi jiem f'Castel Gandolfo r-residenza tal-Papa fis-sajf. Fl-aħħar messaġġ tiegħu fuq Twitter irringrazzja lil kulħadd tal-imħabba l-orow leħ filwaqt li wiegħed il-lealtà lejn is-suċċessur tiegħu. Hekk kif daqqu 8 ta' filgħaxija, il-Gwardja Svizzera ħallit Castel Gandolfo u rritornat lejn il-Vatikan. Min issa l-qudiem l-ogħla kariga fil-Knisja Kattolika ġiet vakanti u l-ġimgħa d-dieħla mistenni jsir konklavi biex jintgħażel Papa ġdid. Temporanjament il-Kardinal Tarcisio Bertone, is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, qed imexxi l-Knisja Kattolika. Huwa se jkun responsabbli wkoll mit-tmexxija tal-konklavi, l-osservaturi jgħidu l-hemm urġenza sabiex is-Santa Sede ikollha Papa ġdid qabel ma tibda l-ġimgħa mqazza li tilħaq il-qofol tagħha bl-Għid il-Kbir, l-ikbar festa tal-Knisja Kattolika. Millum il-qudiem Benedittu XVI se jibda jissejjaħ Papa Emeritus. Huwa l-ewwel Papa f'600 sena li rriżenja wara li kien Gregorju XII li fl-1415 irriżenja minn Papa.